Il-kumpanija Kanadiża Nuvera, waħda mill-akbar kumpaniji fid-dinja involuta fil-produzzjoni tal-kannabis mediċinali, ħabbret li xtrat laboratorju privat f'Malta li joffri qatt ta' servizzi fl-industrija tal-farmaceutika. Fil-ġimgħat li għaddew, il-kumpanija wriet interess qawwi li tespandi l-operat tagħha f'Malta wara li l-Gvern ressa għad-diskussjoni fil-Parlament abbozz ta' liġi dwar il-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali. Il-kumpanija Kanadiża qalet li xtrat dan il-laboratorju f'Malta bħala parti minn pjan ta' espansjoni ta' $5 miljun fl-Ewropa. Il-kumpanija hija waħda minn tlieta li ngħatat letter of intent mill-Malta Enterprise biex tibda topera minn Gżiritna. Fis-stqarrija, il-kumpanija Kanadiża ħabbret li xtrat il-laboratorju ta' ASG Pharma, wieħed mill-ftit laboratorji ċertifikati f'Malta. Ingħad li dan mistenni jkun iċ-ċentru tagħha l-produzzjoni u d-distribuzzjoni ta' prodotti mediċinali li ġejjin mill-kannabis għas-swieq Ewropej. Il-kap eżekuttiv ta' Nuvera Lorne Ebony qal li huwa ċar li Malta b'mod speċifiku u l-Unjoni Ewropea b'mod ġenerali għamlu bħala priorità l-intenzjoni li joffru protezzjoni kbira lill-konsumaturi. Qalet li din il-politika hija konformi mal-viżjoni tagħhom li joħolqu ċentru ta' eċċellenza f'Malta l produzzjoni u d-distribuzzjoni ta' prodotti farmaceutiċi li ġejjin mill-kannabis. Qalet li f'dan il-kuntest ASG Pharma se timxi mal-ogħla standards internazzjonali għall-proċessar, l-estrazzjoni, id-distribuzzjoni u protokolli ta' sigurtà. Il-kumpanija Nuvera hija l-unika kumpanija internazzjonali involuta fil-qasam tal-kannabis mediċinali li għandha faċilità li hija awtorizzata li tmexxi attivitajiet kummerċjali brabta mal-kannabis u prodotti oħrajn ġejjin mill-kannabis. Żied jingħad li permezz ta' dan l-investiment f'dan il-laboratorju privat se tkun qed iġġib f'Malta din il-kompetenza. Antonio Costanza, il-kap internazzjonali għall-iżvilupp tal-kumpanija, qal li l-kisba ta' dan il-laboratorju hija waħda minn sensiela ta' ftehimiet li se jkomplu jifirxu l-preżenza tal-kumpanija fl-industrija tal-kannabis mediċinali. Qal li l-kumpanija se tkompli tibni fuq il-bażi b'saħħitha li għandha fil-Kanada bilan li tipprovdi lill-konsumaturi bl-aqwa prodotti mediċinali li ġejjin mill-kannabis bi prezzijiet kompetittivi.